Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Gvern għaddej b'diskussjonijiet sabiex jiġu identifikati l-aqwa soluzzjonijiet tat traffiku f'pajjiżna, b'mod partikulari dawk il-ħinijiet fejn ikun hemm l-iżjed karozzi fit-toroq. Dan anke waqt laqgħa bejn il-Ministeru għat-Trasport u l-Kamra n-Negozji Żgħar u Medji, fejn it-traffiku u s-soluzzjonijiet għalih kienu fiċ-ċentru tad-diskussjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra n-Negozji Żgħar u Medji, Abigail Mamo, fisset kif it-traffiku joħloq problemi għall-membri kollha tagħha u għalhekk stqarret li konsultazzjoni u diskussjoni bħal din huma kruċjali sabiex titjieb is-sitwazzjoni. Hija qalet li għal dan il-għan il-Gvern se jsib kooperazzjoni sħiħa mill-Kamra n-Negozji Żgħar u Medji. Hemm options differenti, hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu u ovvjament kollox qed jiġi kkunsidrat at this stage. Aħna min-naħa tagħna inwedu li ħajkun hemm kooperazzjoni sħiħa min-naħa tagħna hija problema li taffettwa l-membri u hija importanti għalina għal daqstant ħanaraw aħna wkoll x'nistgħu nagħmlu u napprezzaw li jkollna is-support tal-Gvern kif jidher li ħajkun hemm. Min-naħa tiegħu il-konsulentur akademiku l-Professur Gordon Sammut sar li dawn id-diskussjonijiet mistennija jħallu l-frott minħabba l-parteċipazzjoni tal-partijiet interessati kollha. Għalhekk sar li jidher li l-partijiet jidhru li huma kollha fi qbil u għalhekk jistgħu jibdew jiġu studjati aktar fil-fond dawn il-proposti. Jidher li hemm qbil ukoll li hemm bżonn bidla fil-kultura u fl-abitudnijiet ta' kif nużaw it-trasport hawn Malta u jidher ukoll li hemm interess fiż-żewġ proposti li qiegħed jipproponi l-Ministru dawk li huma tal-stagger dowers tat-traffic u dawk li huma ta' riforma fil-servizz tal-buses. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Aron Farrugia stqar li huwa sodisfatt bid-diskussjonijiet utli, iżda b'dan l-appoġġ imississa li dawn l-idejat jissarfu f'ħidma u riżultati. Hemm l-appoġġ, hemm l-aptit, hemm l-ideat illi qed iġu bihom u allura ħarsu qudiem biex hekk kif nifinalizzaw il-proposta nkunu verament nistgħu nagħlquha u nimplementawha.